F'dibattitu fuq xandir nazzjonali ġie espost il-gideb tal-Oppożizzjoni imbuttat mill-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius dwar is-settur agrikolu. Peter Agius ipprova jħawwat u jalludi li fuq skemi ta' għajnuna bidwis qalliħu aktar minn dak Malti iżda il-fatti juru mod ieħor. Skema dwar dħul bażiku għall-bidwi dak Taljan jieħu mal-200 euro għal kull ettaru filwaqt li dak Malti jieħu 560 euro għal kull ettaru. Skema oħra li tinċentiva bdiewa żgħażagħ fl-Italja, il-bdiewa żgħażagħ jieħdu mal-200 euro l-kull ettaru filwaqt li dak f'Malta lotja kienet tisbol 500 euro u issa lotja telet għal 700 euro għal kull ettaru. Dan jikkonferma jnuna ferm aktar b'saħħitha għal bdiewa Maltin minn dawk fl-Italja anke minn dik marbuta mal-produzzjoni ta' tadam. Kif spjega l-kandidat Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Stephen Lule meta wieġeb għal karta li beda jxejjer Peter Agius b'affarijiet korretti. Il-bdiewa li jkabru t-tadama u Malta jistaw jieħdu sa 8,500 euro. U daw l-affarijiet, Peter, daw l-iskemi li qed jagħmel hawnhekk u daw il-grafika li qed jagħmel hawnhekk, Peter Agius ma jgħidhomx. Jew għax jibża, jew għax jikdeb, mela din żomma int. Fil-programm il-Partit Laburista permezz ta' Stephen Lule ta' soluzzjonijiet tal-sfidi tal-bdiewa u r-raħala bewlenin fosthom dawk li diġà qed iseħħu bil-kisbiet ta' derogi iżda anke ħtieġa biex l-Unjoni Ewropea ma tibqax għaddejja politika ta' one size fits all u tara li fil-bidliet li ġib anke tara kif se tolqod ċertu sfidi partikolari li ċertu stati membri għandhom bħal pajjiż żgħir bħal Malta. Intqal ukoll li fi ftehimiet kummerċjali ma' pajjiżi oħra barra mill-Unjoni Ewropea, il-Kummissjoni Ewropea għandha turi s-sensittività u ma toħloqx kompetizzjoni inġusta ma' bdiewa Ewropej, inkluż dawk Maltin. Stephen Lule semma wkoll il-ħtieġa ta' tnaqqis ta' burokrazija għall-aċċess ta' fondi Ewropej għall bdiewa. Dwar fondi Ewropej, Stephen Lule innota kif Peter Agius ipprova jbessa politika populista li pajjiżna se jikseb ferm inqas għall bdiewa meta fil-fatt kiseb id-doppju. Peter Agius mar fuq Facebook jgħid u jpenġilna fuq il-whiteboard, għax nieħdu pjaċir bil-likes apparentement, illi Malta pajjiżna kienet se ġġib 200 miljun euro anqas fondi Ewropej. Anzi għalilna li konna ħanġibu anqas milli kien ġab il-Prim Ministru Gonzi 10 snin ilu. Dik hija l-politika tal-biża. Minflok ħdimna bis-serjetà u rajna li mhux tal-li ġibna anqas milli kien ġab il-Prim Ministru Gonzi tal-li ġibna id-doppju tal-fondi Ewropej illi kien ġab Gonzi qabel.